Is-sabiħ li tkun toqgħod f'post fejn tkun komdu u li kifra kemm tkun kifra l-ġurnata, taf li sejra x'imkien fejn tħossok tajba. X'imkien li tħossu tiegħek. Li tarak fih. U għalhekk tirranġa d-dar kif toġob lilek b'tali mod li min jara jintebaħ mill-ewwel x'tip ta' bniedem jgħix fiha. Li tkun trans mhux faċli. Kieku kienet għażla ma joħodha ħadd. Għax ħadd ma jrid jgħix f'ġisem li fih ma jħossux komdu. Ħadd ma jrid li jkun tifel li jħoss li hu tifla jew tifla li tħoss li tifel. Ħadd ma jrid jiġi mġiegħel jagħmel affarijiet li ma jħoss li għandu jagħmel. Ħadd ma jrid iħossu barrani f'daru. Le, m'intix miġnuna, m'intix hemm assess, m'intix hemm biex tilqa' l-insulti. Għandek dritt tkun dak li tħoss li int. Għandek dritt tkun komda f'ġismek. Anke int għandek dritt tħoss il-ferħ. Inċ gay, lesbjana, bisessuali jew trans, taqtax qalbek, hemm min lest jgħinek. ċempel il-helpline fuq 21 43 00 06. Persuna li tifmek qed tistenna biex tkellmek.